Ir-realtà li għandna llum hija li nistgħu naċċettaw test negattiv fil-frontieri tagħna. Iżda mhux għall-avveniment. Din mhix loġika, ma tagħmel sens. Kien dan il-messaġġ b'saħħtu tal-President tal-Assoċjazzjoni Malti għall-Arti u d-Divertiment, Howard Kidabono, waċċandira live fuq Facebook. Messaġġ li twassal ukoll b'saħħa mill-kantant u mużiċist Paolo Borg Bonaci. Ma nistax nirraġuna bħalma minna forsi qed jirraġuna u jgħid u hija u daw mhux jikantaw daqsxejn u hija dilu hija li tweġġani u għandha tweġġa lilkom. Għax jekk qed nitkellmu fuq kultura, jekk qed nitkellmu fuq l-arti, dan huwa fejn ħabbat il-polz tal-Maltin. Kif nistgħu dil-industrija ntuha bis-sieq? Kif nistgħu il dawn in-nies li minn tfulithom ilhom jaħdmu biex ikunu professjonali f'soċjetà fejn qabel konna nisimgħu x'diffiċli ssir artista. Howard Kid fakkar lill-awtoritajiet li l-proposti tal-industrija huma raġonevoli fejn spjega li pajjiżi oħrajn ilhom naħabbru r-roadmap tagħhom. Nafu x'inhu għaddej f'pajjiżi oħra. Fejn ilhom xhur li ħabbru r-roadmap tagħhom. Xi ħaġa li nistaqsu dwarha minn Mercedes bħal iktar minn sena, l-Lulju li għadda. Mhux dan biss, iżda din is-sena Malta qiegħda fuq quddiem fil-vaċin u fil-herd immunity. Meta tqabbel ma' pajjiżi oħra. Jiġifieri mhux biss meta tqabbel ma' sena oħra li aħna inna nħabbru dak ir-roadmap imma ara fejn din illum. U qatt m'għandniex. Il-President tal-Assoċjazzjoni saħaq illi l-membri jweġġaw meta jirrealizzaw li dawn l-affarijiet ma jagħmlux sens mal-loġika. Fl-aħħar jiem l-Assoċjazzjoni applikata għal permess ta' demostrazzjoni, iżda l-permess ma nħareġ mill-awtoritajiet. U fuq dan il-punt, Howard Kid spjega li attivitajiet spontanji u legali għandhom aktar ċans li jseħħu milli attività organizzata minn min jipprova jimxi b'mod korrett.